Tlet Ungeriżi ġew arrestati mill-pulizija brabta ma' rapport li sar wara li dawn allegatament daħlu fi proprjetà privata mingħajr permess. Fi stqarrija mill-pulizija ntqal li l-bieraħ għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija ġew infurmati minn sit ta' residenza privata fi triq is-Silla fi Swieqi li aktar qabel lemaħ żewġ tirġiel u mara jieħdu ritratti għad-dar tiegħu waqt li daħlu fuq wara tad-dar u bdew jittawlu fuq ġewwa tal-istess dar. Mill-investigazzjonijiet li saru irriżulta li 3 persuni dderu fuq firma ta' sigurtà li aktar qabel kienu daħlu fl-istess proprjetà u għalkemm ma nstaraq xejn u ma deru iħufu madwar il-post sakemm telqu b'vettura ftit wara li s-sit id-dar innuthom. L-investigazzjoni timmedjata tal-pulizija wara r-rapport ħallew il-frott kif ġew identifikati u arrestati għal ħabta 11 ta' dalgħodu f'San Ġiljan u ma tinżammu arrestati u l-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.